F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Ġustizzja Zammit Lewis ħabbar id-depenalizzazzjoni ta' ċertu każijiet ta' ksur tal-liġi. Dan huwa proċess fejn offiżi ta' natura żgħira, bħal pereżempju ġlied bejn il-ġirien, ma jibqgħux jitqiesu bħala reat kriminali quddiem il-Qorti tal-Ġudikatura kriminali, imma jinstemaw quddiem il-Kummissarji Tal-Ġustizzja. Preżentament il-Kummissarji Tal-Ġustizzja jisimgħu każijiet marbuta ma' ksur tal-liġi ħafna drabi relatati ma' okkażjonijiet stradali, ksur tal-liġi ambjentali jew dawk marbuta mal-liġijiet tal-pandemija. L-iskop aħħari tad-depenalizzazzjoni ta' ċertu każijiet huwa biex tissaħħaħ l-effiċjenza tal-Qrati u l-maġistrati jkunu jistgħu jiffukaw fuq każijiet ta' natura aktar serja. Il-Kummissarju Tal-Ġustizzja u mħallef emeritu Antonio Mizzi qal li dan qed isir peress li żmien twil meta l-Qrati ma kinux qed jaħdmu minħabba l-pandemija fl-aħħar sena u nofs wassal għal dewmien f'ħafna każijiet. Ix-xogħol kiber f'manjera fenomenali. U l-maġistrati sfortunatament m'hemmx numru daqstant kbir. Kwindi rridu naraw ftit kif ngħinuha. Plus il-maġistrati llum qegħdin għandhom xogħol ħafna itwal u ħafna iżjed importanti minħabba reati kriminali, il-money laundering, apparti ir-reati kollha normali li tiftajt bejn l-omiċidju sa ġlied, sa droga, kollha affarijiet li huma għandhom l-importanza tagħhom u kwindi din hija l-idea illi jħaffulhom xogħol. Il-Ministru Zammit Lewis spjega li dan qed isir id-fit mal-viżjoni tal-Gvern biex jiġi indirizzat in-nuqqas ta' effiċjenza f'ċertu setturi tal-Qrati. Il-viżjoni tal-Gvern hija qorti iktar effiċjenti, qorti fejn ċittadin jinqeda aħjar u fokus aħjar tal-maġistrati tagħna illi jagħmlu x-xogħol l-iktar importanti biex issir ġustizzja f'pajjiżna. Dan huwa biss l-ewwel pass hekk kif għaddejjin aktar studji tal-liġijiet kollha Maltin biex jiġu identifikati kontravenzjonijiet oħra żgħar li jistgħu jiġu depenalizzati.